fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Minna llum sejrin nagħmlu qudiesa tal-Madonna, illum hija l-aħħar dera tal-Madonna ta' Fatima. Kull darba li deret il-Madonna dejjem għaltinna l-ewwel nett biex nitolbu, speċjalment ir-Rużarju u anke xi takkisa, penitenza. U propju f'dan iż-żmien għandna bżonn ħafna biex il-Madonna tħenna għalina, taqbes għalina quddiem bina Ġesu biex ma jkunx hawn it-tielet gwerra dinjija. Nitolbu għall-Madonna, ħatenna u tħarisna. Slim għalikom imqazza, inti bħeġġa kbira tajt lid-dinja lis-Sultan li jaħkem fuq is-sema u fl-art għal dejjem. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa, narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħnina, inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina, inti l-ħajja tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Qudiesja b'suffraġġju tal-mejtin Antonja Użarenu Buttigieg u r-Ruħ Remi D'Amato. Warrab minn qudiem għajnejk mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek biex aħna li m'għandniex ħila noġbuk f'dak li aħna nagħmlu, insalvaw bit-talb ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesejn. Pawlu, Apostlu ta' Kristu Ġesu skont ir-rieda ta' Alla lill-qaddisin u lil dawk li jemmnu fi Kristu Ġesu. Grazzja lilkom u sliem minant Alla Missierna u minant Ġesu Kristu il-Mulej. Imbierak Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu li barikna b'kull xorta ta' barka spiritwali fis-smewiet fi Kristu. Hekk hu għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana minn qabel li nkunu għalih uliet adottivi permezz ta' Ġesu Kristu. Hekk koġob li rrieda tajba tiegħu għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija mlilna bil-maħbub tiegħu. Fih aħna għandna il-fidwa bid-dem tiegħu, il-maħfra ta' dnubiet skont l-għana tal-grazzja tiegħu. Bija fawwarna fl-erf u l-għaqal kollu u għarrafna l-misteru tar-rieda tiegħu, il-pjan li oġbu jfassal fih minn qabel u li kellu jseħħ meta tasal il-milja ta' żminijiet. Jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu, kull ma hu fis-sema u kull ma hu fl-art. Il-kelma tal-Mulej. Għarraf il-Mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-Mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lill-Mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Għarraf il-Mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-Mulej is-salvazzjoni tiegħu f'għajnejn il-ġnus wara il-ġustizzja tiegħu, ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Għarraf il-Mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-Mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Għarraf il-Mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lill-Mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana,
بترمبي وبالدق ta' trumbetti, għajtu bil-ferħ qudiem il-mulej, is-sultan. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Jina u it-triq, il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej, ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-mulej qal: ħażin għalikom intom tibnu l-oqbra tal-profeti li qatlu missirijietkom u bekk tagħtu xhieda ta' kull ma għamlu missirijietkom u turu li taqblu magħhom għax huma qatluhom u intom tibnulhom l-oqbra. Kien għalhekk li l-erf ta' Alla qal: jien nibatilkom profeti u apostli u ma joqtlu jippersegwitaw li xuħut minnhom. U hekk dan n-nies li kollu jagħti kont tad-demm il-profeti kollha li jinxteret sa mill-ħolqien tad-dinja. Ibda mid-demm ta' Abel sa d-demm ta' Zakkarija li erduh bejn l-altar u s-santwarju. Iva ngħidilkom dan n-nies ikollu jagħti kont. Ħażin għalikom intom il-orrif tal-liġi, intom ħtaftu il-muftieħ tal-erf biex imbagħad intom stess ma dħaltux u żammejtu lura lil min rid jidħol. Meta Ġesu ħareġ minn hemm, il-kittiba u l-Fariżew bdew irossuh kemm jifilħu b'mistoqsijiet fuq ħafna ħwejjeġ u jonsbuh biex jaraw jaqbduh f'xi ħaġa ħirġa minn fommu. Il-kelma tal-mulej. Namlu ħsib xkejken fuq il-Vanġelu. Mela eżis kemm tinħas ħarxa din is-silta li għadna kif rajna. Il-klim ta' Ġesu kontra il-Fariżej. U għatassew klim ibes illi Ġesu ma tantx kien jitkellem hekk, imma l-Fariżej kien jitkellem hekk għaliex ma kienux jaċċettaw il-kelma tiegħu, mhux biss u kien joqogħdu attenti biex jaraw jgħid xi ħaġa biex jixluh biha dik hija aktar għar imbagħad. U allura Ġesu kellu ħlewwa kbira ma tant persuni oħra li kienu jersqu lejh għal xi ħniena, għal xi modrija. Imma l-ikbar kundanna fil-klim ta' Ġesu lejn dawn il-persuni donna li jikkonsisti fil-mod kif huma kienu qegħdin iqarqu bil-persuni li kienu fdati taħt il-ħarsin spiritwali tagħhom. U allura eżis dan għall-kliem ta' Ġesu ikompli jurina x'responsabbiltà kbira għandna aħna bħala Knisja. Għaliex? Biex bl-eżempju u bil-klim tagħna ngħinu lil xulxin għalfejn biex nersqu aktar lejn l-imħabba t'Alla. U allura din hija t-talba li għamlu Ġesu dalgħodu, mulej Ġesu, nitolbuk maħfra ta' kemm drabi konna il-bot minn dak li għallimtna int. Bil-wieqfa. Il-Knisja hija 2000 sena issejjaħ l-isem imbierek ta' Marija Ġesu. Aħna minħarsu lejn dik li ġiet magħżula biex tkun strument f'idejn Alla li jista' kollox, nitolbu u ngħidula għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Ngħidu. Għall-Knisja sabiex bħal Marija tkun dejjem lesta biex tisma' l-kelma tiegħek u tagħmilha nitolbu. Għat-talb ta' Ommok Marija isma'. Għall-familji sabiex bħal l-ewwel komunità nisranija
jibqgħu maqogħdin flimkien fit-talb ma' Marija Om Ġesu ngħidu għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Għal dawk li tilfu kull tama biex b'ħafna serenità jerġgħu jaqbdu mill-ġdid it-triq tal-ħajja nitolbu. Għalina sabiex aħna u nfittxu li ngħixu stil ta' ħajja dejjem iżjed evanġelika inħarsu lejn Marija bidu u xbija tal-Knisja tiegħek nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. U Alla inti tajtna fil-Verġni Marija xbija tal-Knisja li titlob. Aħna nimmeditaw il-misteri tal-ħajja u l-mewt u l-qawmin ta' ibnek Ġesu. Fit-talba ta' Rożarju Mqaddes nitolbuk li jkun jistħoqilna naslu għandek int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Fil-misteru ta' din l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti widnu tiegħi neħħi. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li jkun għal-għajnuna ta' ibnek il-waħdini magħmul bniedem biex huwa li twilet minn verġni bla ma naqqas iżda qaddes iġbobija ta' ommu inaddafna minn ħtijietna u jagħmel l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħix fi Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-aġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek. Imma li żied illum fit-tifkira tal-Verġni Mqaddsa Marija. Aħna nfaħru l-kobor tat-tiba tiegħek bl-istess sinu taraddi l-ħajr li għamlitlek Omm ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuq għal-ħnina tiegħek bla tarf meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bih l-qtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej, inti lajn ta' kull qudusija.
Qaddis għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom mulej tiegħi u Alla tiegħi jien inħabbek il-Mewt. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġ l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi mulej tiegħi u Alla tiegħi jien inħabbek u nibra. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej u għam minn bejn l-imwiet għaxu l-mulej kull koppa temile kull sin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċċu kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Antonja u Zarenu Butiġiex u Remi D'Amato li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk li rbieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna.
is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnari, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja lilna l-ġisem u d-dem qadis tiegħek. Eħlisni m-neftieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li għalinna, ġismi huwa ikel tas-sew u demmi u xorb tas-sew. Ħen dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħaresni għal ħajja ta' dejjem.
għamil mulej dik il-xorb li ħadna, ikun jiswilna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nejdu t-talba l-Madonna li kien iħobb jgħid San Bernard. Ftakar jal-iżjed ħanina, Om Verġni Marija, li qatt ma nstema li xi ħadd tintefa' taħt il-ħarsin tiegħek, talbek il-għajnuna jew fittex li tidħol għalih u inti ma smajtux. Imma anqal minn dan il-ħsieb għal għandek niġri, ja Verġni Om tiegħi, għandek niġi, quddiemek noqgħod, midneb u niedem, ja Om li ben Alla mamul bniedem, la tistmerx it-talb tiegħi, iżda jismani u weġibni. Amen. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagramenti tas-sema. Aħna niċċelebraw t-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Għamel fi ħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Dejn Fatima deret l-Om tana Marija, li ċkejkna tlet rajja, tfal safja waqlija. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Morru fil-paċi ta' Kristu.